Nilqakom għal-programm News.mt l-ewwel wieħed tax-xahar ta' Frar. Il-bieraħ intemmet il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Lek f'dan il-programm se nkunu qed nagħtu ħarsa lejn il-punti ewlenin, dawk il-punti li spikkaw matul il-konferenza. Naraw. Il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista kienet xhieda oħra ta' partit li minkejja s-suċċess li kiseb fl-aħħar snin għadu jħossi l-ħtieġa li jiġġedded, li jisma' u li jwieġeb għar-realtajiet tas-soċjetà fl-2015. Kienet konferenza ġenerali li matula spikka l-ottimiżmu dwar pajjiżna. Fil-waqt li delegat wara ieħor tkellmu dwar is-suċċess li qed jikseb dan il-gvern, ma naqsitx referenza lejn l-isfidi li qatt irridu jinelbu. Mis-sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba mal-Prim Ministru Joseph Muscat għal workshops, is-sessjonijiet plenarji u l-elezzjoni tal-Eżekuttiv. Hawnhekk kien hawn parteċipazzjoni qawwija mid-delegati. Delegati li bis-sem tagħhom reġgħu taw il-ħajja lill-ogħla organu ta' dan il-partit politiku. It-tiġdid varja. Hemm okkażjonijiet fejn din tkun policy u oħrajn fejn tkun xi ħaġa amministrattiva, kif kien il-każ din is-sena. Fil-fatt, f'workshops li saru tul il-jiem ta' 3 u l-4, id-delegati tal-partit iddiskutaw l-operat taċ-ċentri lokali. Il-President tal-Partit Laburista, Daniel Mikallef, spjega kif din kienet tema li l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista kienet ilha taħdem dwarha. U d-diskussjoni ser tkun il-konferenza li ser tieħu deċiżjonijiet fejn l-Eżekuttiv Nazzjonali qed iresaq quddiem proposta għad-diskussjoni llum mad-delegati, u d-delegati ovvjament ser jiskrutinizzaw, jiddiskutu, jipproponu, jemendaw probabbli fl-aħħar mill-aħħar se nieħdu deċiżjonijiet sabiex inġeddu l-operat ta' ċentri lokali tagħna fil-lokalitajiet madwar Malta Għawdex. L-idejat imresqa fil-workshops kienu diversi u għal darb'oħra s-sessjonijiet kienu mimlija ħajja. Id-delegati tkellmu, l-amministrazzjoni semet u fl-aħħar mill-aħħar tħejja rapport li ġabar fih aspetti differenti u deċiżjonijiet importanti. Għandek ġenerazzjonijiet differenti, għandek nies differenti, il-kuntest ta' lokalitajiet differenti meta qed iġibhom flimkien, ovvjament hemmhekk joħorġu l-veduti li huma pjuttost varjati, ma dejjem biss biex issaħħaħ id-diskussjoni u jiena nemmen li flimkien ser naslu għal deċiżjonijiet importanti fih dan il-konferenza sabiex inġeddu l-opera tal-Partit Laburista. Mill-workshops għas-sessjonijiet plenarji, żewġ sessjonijiet li raw l-interventi ta' ministri tal-Kabinett, uffiċjali tal-partit, sindki u kunsilliera u diversi żgħażagħ. Id-diskussjoni kienet imnebħa minn mozzjoni li kien fiha xtomod hekk kif kienu bosta l-aspetti li ħarset lihom. Il-mozzjoni li ħeġġet lill-Gvern biex ikompli jwettaq il-mandat elettorali u jibqa' dej fit-triq ta' suċċess li qabad. Suċċess rifless fil-mod kif finqas minn sentejn fil-Gvern, il-Partit Laburista sab is-soluzzjonijiet foqsma li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ftit li xejn kellu suċċess. Li l-oppożizzjoni u anke meta kienu fil-Gvern fil-kampanja elettorali, kif kull darba kont qed tgħidilhom li sibna soluzzjoni li minkejja l-kriżi li hawn fid-dinja taż-żejt kemm hekk qed jonqos kemm hekk qed jiżdied. Il-Partit Laburista sab soluzzjoni kont qisek qed titfa' l-ilma mbierek fuq ix-xitan. Ma jistgħux jaċċettaw li hemm soluzzjoni. U għaliex? Għaliex m'għandhomx żejt f'wiċċhom. Iżda r-riforma fil-qasam tal-enerġija ma kienitx l-unika bidla kbira. Fil-fatt bidliet saru bil-bosta u dan huwa rifless fit-twettiq ta' ħafna mill-manifest elettorali. Punt ieħor li aħna tatna kredibilità kien it-twettiq tal-manifest elettorali. In-nies kellhom fiduċja għax qed jemmnu qed jaraw li aħna dak li għadna li ħanamlu, dak li għadna li ħanwettqu qed inwettquh bil-fatti. U fil-fatt ta' min isemmi hawnhekk li finqas minn sentej fil-fatt f'sena u 10 xhur il-partit fil-gvern
innexxielu jagħmel xogħol fuq aktar minn 50% tal-meżuri li qal li għandu fil-programm elettorali. Tmiem it-tieni sessjoni plenarja kien segwit l-għada l-elezzjoni tal-membri għall-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista. Elezzjoni li għalija kontestaw 19 delegat. 745 delegat kienu eleġibli li jivvotaw. Minn dawn 627 tefaw il-vot tagħhom. Dan ifisser 84% tad-delegati ivvotaw f'din l-elezzjoni. U fil-waqt li kienet għaddejja l-elezzjoni, fis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kienu qegħdin isiru tħejjiet biex il-ħadd tiltaqa' l-aħħar sessjoni tal-Konferenza Ġenerali. Kien hemm stennija kbira wkoll għad-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-ħadd wasal u fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista inħasset arja kbira ta' ottimiżmu. Kienet sessjoni li matula spikka wkoll l-intervent tal-eks President tal-Kulleġġ tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista, Ian Castaldi Paris. Hija tawn illum għaliex xi nhar inkun man-naħa ta' min jemmen fil-verità, man-naħa ta' min jemmen fl-onestà, man-naħa ta' min jemmen f'dan il-pajjiż, man-naħa ta' min jemmen li aħna l-kol Maltin, u slogan sabiħ man-naħa ta' min jemmen li Malta hija vera tagħna l-kol. Castaldi Paris irrimarka d-differenza li teżisti bejn Gvern Laburista u Gvern Nazzjonalista. Stqar li l-kilba għal-poter minn dejjem fnit lill-Partit Nazzjonalista. Kont imdorri f'partit, nifforma parti minn partit kont, li kif ikollu il-voti, il-maġġoranza, il-fiduċja tan-nies isir arroganti, isir trux, ma jismax, jitkabbar. Partit li kien jużak u jarmik. Il-preżenza ta' Castaldi Paris kienet xhieda oħra li sentejn wara l-elezzjoni ġenerali tal-2013 il-moviment tal-progressivi u l-moderati għadu qed jikber. Hija hawn illum għax dan huwa gvern, moviment li iktar ma jkollu fiduċja tan-nies, iktar ma jissaħħaħ fil-voti, iktar jiċċekken fl-umiltà tiegħu. Umiltà li kienet riflessa fid-diskors tal-Prim Ministru ftit minuti wara. Dan għax anke jekk id-diskors kien iddominat mill-ottimizmu dwar Malta, dwar il-poplu Malti u dwar dak li jagħti rid jikseb pajjiżna, irrikonoxxa wkoll l-isfidi f'diversi oqsma. L-attitudni hi li dawn l-isfidi jistgħu jinelbu. Iva, jien ottimist inkurabbli. Hekk kont, hekk għadni u hekk ħanibqa'. Ottimist għax Malti. Ottimist għaliex naf li t-triq li ninsabu fija diġà bdiet tagħtina riżultati. Iżda li r-riżultati li qatt iridu niksbu se jkunu ferm akbar u ferm aħjar minn dawk li qegħdin taraw intom stess sa issa. Ir-riżultati qegħdin jinkisbu għaliex illum Malta għandha tmexxija differenti. Kien ikun faċli li nagħtu l-istess tweġibiet li taw ta' qabilna. Minflok, għall-istess realtajiet tajna tweġibiet differenti, mhux biex inkunu differenti. Iżda għaliex dak li kien hemm bżonn u dak li aħna li ġejna magħżula biex nagħmlu. Għaliex kapaċi nwettqu. Fuq kollox, il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel enfasi fuq ir-riformi soċjali li se jkunu kruċjali biex tinbidel is-soċjetà Maltija. Stqar li l-ħidma fil-qasam tal-ġustizzja soċjali hija l-fulkru li se jfassal il-kunċett ta' politika inklusiva tul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Għaliex nistgħu nitkellmu ħafna dwar kif se nqassmu l-frott. Iżda jekk ma jkollniex siġra b'saħħitha li tagħmel il-frott, tkun diskussjoni fix-xejn. Minflok qed niffokaw biex nisqu s-siġra. Niżbru l-biċċiet minnha li mietu jew qed jitaqluha. U meta tiżbor ħbib tiegħi, tkun qed tagħti aktar saħħa lil feraġ ġodda. Fuq kollox, il-Gvern tal-lum huwa mnebbaħ mill-ħsieb ta' ġenerazzjoni rebbieħa, ġenerazzjoni li għandha l-għaġġ għas-suċċess u li jirnexxi iktar.
il-fatt li ħaddieħor ma jkunx għamilha qabilna mhix raġuni biex ma nagħmluhiex. Iżda hija raġuni biex nikkonsidrawha saħansitra aktar bis-serjetà. Għaliex inqisuha opportunità li tappella għas-sens ta' ambizzjoni ta' din il-ġenerazzjoni. Id-diskors tal-Prim Ministru ħalla toma tajba fost dawk preżenti fis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u anke dawk li segwew minn djarhom li dlonk ikkummentaw fuq il-medja soċjali dwar il-viżjoni tal-Prim Ministru għal pajjiżna. Viżjoni li tispira lil poplu u timlih b'kuraġġ u ottimiżmu. Ripetizzjoni ta' dan il-programm tistgħu issegwuha nhar ta' tnejn u nhar ta' tlieta wara One Breakfast. Intant għandna wkoll channel ta' One News fuq YouTube fejn tistgħu issibu dan il-programm u għandna wkoll paġna Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna, serata tajba.